L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu flimkien ma' Infrastructure Malta inawguraw uffiċjalment il-pjazza l-ġdida ta' Poġibba wara proġett estensiv ta' riġenerazzjoni li biddel kompletament il-qalba ta' waħda miż-żoni turistiċi ewlenin f'pajjiżna. L-inawgurazzjoni saret mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg flimkien mal-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet. Il-proġett kien jinkludi trasformazzjoni sħiħa tal-pjazza u tat-toroq tal-madwar. Fl-istess waqt sar tisħiħ u tibdil ta' servizzi kollha taħt l-art, inklużi dawk tal-ilma, tad-dranaġġ, tad-dawl u tat-telekomunikazzjoni. Il-proġett introduċa wkoll sistema moderna għal ġbir tal-ilma tax-xita permezz ta' katusi li jwasslu għal ġibjun taħt l-art. Dan l-ilma se jintuża t-tisqija tas-siġar u l-pjanti fil-pjazza, filwaqt li jiġi filtrat qabel ma jispiċċa fil-baħar. Waqt l-inawgurazzjoni, id-Deputat Prim Ministru Ian Borg sostna li dan huwa investiment li se jagħti ħajja ġdida lil Buġibba il-Qawra u San Pawl il-Baħar. Lokalitajiet li mhux biss huma destinazzjoni turistiċi importanti, iżda wkoll komunitajiet, popolazzjoni residenzjali kbira. Dan l-investiment ifisser kif b'mod tanċibbli qed ninvestu lura permezz ta' diversi entitajiet governattivi fil-komunitajiet illi jospitaw illi allura huwa il-post fejn it-turist iżda fuq kollox il-Malti wawċi, ir-residenti, il-komunità kummerċjali tqatta ammont ta' ħin flimkien. Min-naħa tiegħu, il-Ministru Chris Bonnet spjega kif il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif it-trasport u l-infrastruttura għandhom jimxu jitfit. Huwa semma kif is-servizz tal-fast ferry bejn Buġibba ta' Sliema u Għawdex diġà ġibet aktar minn 50,000 passiġġier fi żmien 3 ġimgħat biss. Ftit ġimgħat ilu bdejna l-fast ferry li fi żmien 3 ġimgħat diġà rat iktar minn 50,000 passiġġier, so Malta in Motion mhijiex ġast pjan fuq karta imma qiegħda diġà tidħol fis-seħħ u qed nagħtu infrastruttura pjazza bħal di biex min jiġi Buġibba jkun jista' jgawdi l-post. Istess ħaġa ħanamluha witilajn biex xogħlijiet li tisiru fil-promenad u qegħdin naraw illi jkollna l-fast ferry fl-aħħar tas-sena jew il-bidu tas-sena d-dieħla.